Fjum ir-Repubblika 21 persuna u istituzzjoni ġew onorati għas-servizz tagħhom lill-Istat. Irċivew il-grazz ta' uffiċjal fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Is-Sur Mario Kutajjar b'rikonoxximent tal-karriera distinta tiegħu u l-bidliet li wettaq fis-servizz pubbliku u l-qasam ta' trade unionizmu u Dr. Stephen Spiteri għall-kontribut tiegħu lejn l-istorja u l-wirt militari ta' pajjiżna. 7 persuni oħra rċivew premju fil-grazz ta' membru ordinarju tal-Ordni tal-Mertu. Dawn huma l-Professur Joseph Borch għall-ħidma tiegħu biex pajjiżna javvanza fl-oqsma ta' riċerka biomedika u l-bioxjenza spazjali. Dr. Louis Buħaġar għal-ħidma li wettaq fl-iżvilupp tal-kura tal-mart tal-kliewi u s-settur tas-saħħa ta' pajjiżna. Il-poeta, kittieb u traduttur Viktor Fenek għal-kontribut tiegħu fil-letteratura lokali, inkluż il-promozzjoni tagħha barra minn xtutna. Dr. Lawrence Sherry b'rikonoxximent tal-kontribut tiegħu fis-servizzi tad-dermatoloġija f'Malta. Dr. Charles Wayne għal-kontribut tiegħu fl-iżvilupp tal-kirurġija rikostruttiva u l-ħidma li wettaq mal-pazjenti tal-kanċer. Ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, b'rikonoxximent tal-karriera distinta tiegħu fl-oqsma tal-kimika u xjenza forensika, u Dr. Teresa Zammit Lupi għal-kontribut li tat lejn l-istorja internazzjonali u l-ħidma tagħha fil-qasam tar-restawr ta' xogħlijiet fuq il-karta. Żewġ persuni oħra rċevew premju fil-grazz ta' membru onorarju tal-Ordni tal-Mertu, is-Sur Emanuele Grimaldi, b'rikonoxximent tal-ħidma tiegħu fl-iżvilupp ta' rabtiet kummerċjali u l-qasam marittimu ta' pajjiżna, u Dr. Fabio Gualandris għal-kontribut tiegħu fl-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna u l-avvanzi li saru fis-settur tal-manifattura lokali. Iċ-ċerimonja kienet immarkata wkoll blotti tal-medalji għal qadi tar-Repubblika. Hawnhekk ġew premjati il-Maestro Joe Brown għal-kontribut tiegħu fil-mużika u l-promozzjoni tal-kultura mużikali ta' pajjiżna. Felix Buzuttil għal-kontribut tiegħu biex aktar nies jimirħu fl-arti teatrali, isfin u l-koreografija f'pajjiżna. Tony Camilleri b'rikonoxximent tal-kontribuzzjoni tiegħu lejn il-kanzunetta bil-Malti u l-promozzjoni tal-mużika folkloristika Maltija. Fabio Spiteri għad-determinazzjoni li wera u s-suċċess li għamel f'kompetizzjonijiet sportivi f'isem pajjiżna. Sonja Young għal-ħidma li wettqet fix-xandir u l-filantropija u d-Dar tal-Providenza għal-ħidma b'risq persuni b'abbiltajiet differenti, l-inklużjoni u l-kura fil-komunità. Ingħataw ukoll dan l-onur wara mewthom il-Professur Alexander Felice għal-kontribut fil-qasam mediku b'mod speċjali fil-ġenetika u riċerka biomedika u Dr. Edwin Lanfranco għal-ħidma tiegħu fil-qasam tal-botanika, l-edukazzjoni u l-preservazzjoni tal-wirt naturali ta' pajjiżna. Medalja l-qadi tar-Repubblika wkoll fuq bażi onorarja u wara mewtu lill-Professur Max Gibbons għall-kontribut tiegħu fil-qasam tal-mediċina u l-ħidma li wettaq ma' tant pazjenti Maltin u Għawċin. Ingħatat medalja wkoll lill-Kaptani Mark Anthony Kassar u Derin De Bono għas-servizz eċċellenti li qed jagħtu fil-Forzi Armati ta' Malta favur is-sigurtà u l-ħarsien tal-frontieri ta' pajjiżna.